L-istil ta' ħajja maġla tal-lum qed iwassal biex ikollna ftit li xejn ċansa l-eżerċizzju fiżiku fil-waqt li jkabbar it-tentazzjoni li nieklu ikel li ma fihx nutrijenti tajbin għas-saħħa. Dawn huma wħud mill-fatturi li qed iwasslu mal-piż żejjed f'pajjiżna. One News kellem ma' Charlene Vassallo, nutritionist fiħdan id-Direttorat tal-Promozzjoni tas-Saħħa li qalet kif l-aħħar sentejn ġiet innotata xejra ġdida fil-konsum tal-ikel. Bil-pandemija, il-rata tal-obeżità żdiedet ukoll minħabba l-aċċess li tiddalja numru jew tidħol fuq il-Facebook u tkun tista' torna l-ikel tiegħek frekwentament. Apparti li issa l-pandemija nieżla ftit, dan l-attitudni għadu jitkompla. Ġifieri qegħdin naraw ħafna nies li jixtru iktar takeaway milli jsajru ikel magħmul mid-dar. Vassallo qalet ukoll li ġieli in-nies żejjed kull ma jkunu jridu huwa direzzjoni sabiex ibidlu id-dieta tagħhom. Tkellmet dwar każ ta' persuna li kienet qed tikkonsma ammont eċċessiv ta' zokkor kuljum u li iżda permezz tal-għajnuna li sabet mid-direttorat bidlet il-mod li bih tieħu te u li fi ftit ġimgħat rad bidla fil-piż tagħha. Il-konsum tat-te li kienet tixrob kien kważi ta' 5-6 kuljum. Mela f'ġimgħa din kienet qed tieħu kważi 1 kilo zokkor bħala ammont ekstra. Din il-klijenta għallimnija tnaqqas it-sokkor gradwalment u żmien 8 ġimgħat billi naqset it-sokkor biss hi wkoll hemm tilfet il-piż. U hemmhekk naraw kemm it-sokkor huwa ta' ħsara għal saħħitna. In-nutrizzjoni fl-ikel hija importanti u din tibda saħansitra minn mindu it-tarbija tkun fil-ġuf. Il-nutrizzjonista spjegat kif l-ikel li jieklu l-ġenituri jaffettwa lit-tarbija u għalhekk in-nutrizzjoni tajba trid tibda minn ġol-ġuf. Irrakkomandat ukoll li t-tarbija tiġi misqija l-ħalib tal-om biex tkun tista' tgħaddilha in-nutrizzjoni. Vassallo saħqet li dieta tajba tnaqqas ukoll ir-riski tal-mart bħad-dijabete tat-tip 2, il-mart tal-qalb u anke il-kanċer.